Ir-riżoluzzjoni titlob għall-mistoqsija speċifika għal dan ir-referendum konsultattiv. Taqbel mal-introduzzjoni tal-għażla tad-divorzju f'każ ta' koppja miż-żewġa li tkun ilha separata jew tkun ilha ma tgħix flimkien għal mill-anqas 4 snin u meta ma jkun hemm l-ebda tama raġonevoli ta' rikonċiljazzjoni bejn il-miż-żewġin fil-waqt li jkun garantit manteniment adegwat u jkunu imħarsa tfal. Il-kriterji tal-mistoqsija joħorġu mill-liġi mill-abbozza liġi li għandna quddiemna. Qed ngħidu din hija l-liġi dawn huma l-punti ewlenin u nixtieq nkunu nafu l-fehma tal-poplu Malti Għawġi. Ir-riżoluzzjoni preżentata mill-mexxej Laburista Joseph Muscat għandha l-appoġġ ta' kull wieħed u waħda mill-grupp parlamentari Laburista. Joseph Muscat qal li permezz ta' referendum isir ċar x'inhi l-pożizzjoni tal-poplu u qal li hu se jirrispetta. Sostna li jekk ir-riżultat ta' referendum ikun wieħed negattiv, allura l-kwistjoni tkun magħluqa għal din il-leġiżlatura. Iżda jekk ir-referendum jgħaddi, il-liġi tad-divorzju tiddaħħal f'din il-leġiżlatura stess. U dan referendum ħajipprovdi ċ-ċans biex din il-konsultazzjoni tkun qiegħda ssir u l-pożizzjoni tagħna tibqa' waħda konsistenti, unitarja bl-34 membru kollha tal-grupp parlamentari li jiddeċiedu f'vot sigriet unanimu. Ir-riżoluzzjoni mreżqa mill-grupp parlamentari Laburista biex isir referendum konsultattiv titlob li tiġi diskussa u jittieħed vot dwarha fil-Parlament il-ġimgħa d-dieħla. Jekk din tiġi approvata, għandu jissejjaħ referendum konsultattiv sa mhux aktar tard minn 7 tim wara u qabel ma jibda d-dibattitu parlamentari dwar il-Private Members Bill għall-introduzzjoni tad-divorzju. Ir-referendum konsultattiv imbagħad għandu jsir mhux aktar tard minn 40 jum minn meta dan jissejjaħ. Se jkun deċiż mill-Parlament fuq din ir-riżoluzzjoni, għandha tkun ikkomunikata lill-President ta' Malta u lill-awtoritajiet kollha responsabbli u tkun anki pubblikata fil-Gazzetta tal-Gvern kif titlob il-liġi.